Fi preżentazzjoni lil media s-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Politika Soċjali, Mark Musu, fakkar li l-in-work benefit ilu jingħata 10 snin bħala parti mill-pakkett ta' miżuri Making Work Pay u jitħallas brati differenti lil ġenituri li jaħdmu u għandhom tfal taħt 23 sena jgħixu magħhom. Il-pagament ta' tmiem din il-ġimgħa se jilħaq 24,427 familja li bejniethom ser jieħdu 4 miljun euro. Il-Carers Grant twellet 4 snin ilu bħala għajnuna lil ġenituri li ma jkunux jistgħu jaħdmu biex jieħdu ħsieb u li b'diżabilità severa ta' 16 sena jew aktar. Dan il-benefiċċju jitħallas brata ta' nofs il-paga minima nazzjonali netta. Miżura tal-baġit ta' din is-sena il-Carers Grant ġiet estiża wkoll għal ġenituri ta' tfal taħt is-16 sena illi t-tfal ikollhom diżabilità severa li minħabba fiha l-ġenituri ma jkunux jistgħu jaħdmu biex jieħdu ħsiebhom. B'kollox permezz ta' din il-miżura sa issa żdiedu 130 benefiċjarju ġdid tal-Carers Grant u oħrajn jistgħu jiżdiedu magħhom meta jibdew jiġu evalwati aktar applikazzjonijiet li għadhom pendenti. Il-Carers Grant se jingħata lil total ta' 539 benefiċjarju b'investiment tal-fuq minn miljun euro. Il-130 benefiċjarju ġdid se jirċievu l-pagament blura mill-bidu tas-sena. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon qal li l-in-work benefit hija miżura ta' sostenn u ta' rikonoxximent għal ħidma tan-nies waqt li l-Carers Grant jirrifletti messaġġ qawwi ta' inklużjoni b'soċjetà li tinkludi lil kulħadd. Quddiem l-isfida tal-fertilità, Dr. Falzon qal li din hija sfida għal pajjiżi kollha żviluppati u konferma li l-Ministeru qiegħed iħares lejn miżuri fil-baġit għas-sena d-dieħla illi iwieġbu għal din ir-realtà. Il-ħlasijiet tal-in-work benefit u l-Carers Grant se isiru fit-tmiem din il-ġimgħa u jkopru t-tielet kwart ta' din is-sena. Il-Ministeru għall-Politika Soċjali jistma li fuq dawn iż-żewġ benefiċċji biss din is-sena ser jitħallsu qrib l-20 miljun euro.